Il-Maltin jonfqu kważi d-doppju ta' dak li jonfqu bħala medja l-Ewropej meta jkunu fuq btala. Statistika tal-Eurostat turi kif Malta ġiet fit-tielet post tal-pajjiżi Ewropej li jonfqu l-iżjed fil-vaganzi. Fil-fatt bħala medja l-Maltin jonfqu 633 euro meta jkunu turisti. Dan fil-waqt li ċittadini mill-Lussemburgu u l-Awstrija jonfqu ftit iżjed mill-Maltin waqt il-btajjel tagħhom. Il-medja Ewropea hija ta' 377 euro kull persuna. Bħala medja l-Malti turist jonfoq 128 euro kull lejl. Il-Eurostat spjega li ċ-ċittadini Ewropej nefqu 467 biljun euro f'turiżmu matul is-sena 2017. 44% ta' dawn il-flus intefqu f'turiżmu domestiku fil-waqt li l-bqija sar waqt btajjel barra l-pajjiż rispettiv. L-ikbar infiq fit-turiżmu sar fi btajjel ta' 4 tiljieli jew aktar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.